L-ebda gol bej Santa Lucia u Sirens fi Santiner Stadium punt bis sa jifret li zewċ timijiet fil klassifika u 20 minuta xut mill angolo ta' Gerri Kamilleri li ġisalvat biex warakin De Grand Jackson mill viċin u mir rebound mar nesċilu u xiftaħ li skor. 28 minuta referi Glenton wara l karta l-ħamra diretta li xon ċipriot li der xejjer da' li l-avversarju b'dan tal-axħar imuri biddel għabel sħabu. 34 minuta Santa Lucia nataw frikik Valport jinkariga minnu pero xutti għadda minn fuq il-lasti ta' Andrea أول فريك في تقسيمه كان من سانتا لوشيا في الخمسين 50 منوطه رودريغويس يشوط يا فيرمول 58 منوطه كورنر سايرينس من بنتو بالون يصل في الكشف فرنانديز يشوط يا برا دقيقة منوطه وراكن الجامايكان جاكسون ديجران شوط من e falli. 64 minuta, reġaw kienu sajrin si avvanzaw il-fu, tajjeb kien Paolo Bento, ħarġa tajba perfetta ta' ċappara, biex Santa Lucia unek naqsu li jiklerjaw mill-lewer, reġa kien Bento bil-ras li mar nesċilux. Skur finali, Santa Lucia xejn sajrin Referita l-partita King Glentonna bi uvi player tal-loba, ġivvutat, dilin ċappara, golkeeper ta' Santa Lucia. Skur finali, Santa Lucia xejn sajdins xejn, Referi tal-partita King Lentonna bi vi player tal-loba, ġivvutat, dil-inċappara goalkeeper ta' Santa Lucia.